Brian, ejja u nissa! Hawn jinsidi, x'inqala? X'inqala? Dan hu l-inqala? Niġi nfittex fil-manuskritti tal-istudji tiegħi li jiena fdajt fidejk u wara x'insib. Manuskritt imqatta u mgerrem. Dan il-manuskritt taf kemm importanti u żgur li ma tafx. Dan il-manuskritt importanti għax għandi fuqu referenzi u l-kalkoli kollu tal-vjaġġ tagħna. Anka Melchior donu kien irrabjat għax anka wkollu beda jolli leħnu. Fih għandna spjegat eżatt imnejn għandna ngħaddu u dan kollu skoprejnieh wara studju u tfittix ta' snin sħaħ. U issa tiġi moża ta' dak ir-raj u ħabba traskoraġni anka wkoll tiegħek tlif nofsu. Imma sar ser nagħmlu? Mingħajr dan il-manuskritt ma nistgħux inkomplu l-vjaġġ tagħna Brian. Kif nistgħu nsibu d-destinazzjoni tagħna jekk ma jkollniex xi gwidana f'dawn l-artijiet vasti? U dan kollu ħabba fik li m'intix kapaċi tieħu ħsieb l-affarijiet tiegħi u ħabba dak ir-raj li mhux kapaċi jieħu ħsieb merħla mos. Ara, mur sejjaħlu dak ir-raj ħalli nkellmu ftit. Ir-raj kien donnu mbeżza x'inraħ u ġie bimsarnu f'saqaħ beda jgħidlu jiddispeċini ħafna sinjur li l-merħla tiegħi tħatlet mal-karovana tiegħek. Dawn imsieken qatt ma raw daqshekk nies u bejjem f'daqqa u meta rawkom tant eċitaw ruhom li ma baqgħux isimgħu minni u tferxu l-hawn u l-hemm. Bid-dispjaċir tiegħek ma ħanamlu xejn imma qabad jgħid Baltassar. Ara xi ġra li mħabba fik, il-mosim ġewħa tiegħek kielu l-manuskritt li fih il-kalkoli kollha tal-vjaġġ tagħna. U issa jgħidli int x'naqbdu nagħmlu? Mitlufa hawn f'nofs din l-art mingħajr direzzjoni fejn naqbdu mmorru. Imma, Sinjur, il-bejjem ħafna drabi ma jaklux il-karti. Dawk jilagħbu bihom ikunu u jien xi interessani mill-lob tal-mos tiegħek. Ħatfu fil-pront li nafu li kelli manuskritt u qattawuli. Imma r-raj prova jiġġustifika ruħu. Imma li kont se ngħidlek kienu li dawk aktarx ma l-kulluwiex. Għalhekk jekk dik il-karti daqshekk importanti, ejja forsi nfittxuha, forsi nsibuha. Infittxuha? Aw Brian, forsi raraġġ ta' taqma u qallu mela nippruvaw nfittxuha sidi. Hekk jew bekk m'għandniex nitilfu. U jekk insibuha forsi tiġbor ġieħek int u int ukoll sur raj. Mela ejja, x'qed tistennew? Qabdu l-kulħadd biex jibda jfittix issa stess forsi nsibuha. Mur Brian, mur forsi ssiba. Xbiċċa ġrat li barija xbiċċa ġrat li. Għalli ngħid ftit rasi u tlaqt ftit l-iskora tal-karti u ġiet xi moħża ta' dak ir-raj u qettetlu waħda minnhom. Ara kemm jien żvinturat. Minn daqs daw karti l-aktar waħda importanti bdiet tiekol. U issa l-vjaġġ kollu qiegħed fil-periklu għax ħadd ma jaf it-triq mingħajr dik l-imbirka karta. Iġri, nippruvaw nfittxuha, ħdej l-ġbna forsi nsibu xi ħaġa hemm. Imma kemm jien żvinturat u dan kollu ħabba dik l-imbirka traskoraġni tiegħi. Issa x'se jagħmel li Baltassar jekk ma ssibiex. U issa Brian taqtax qalbek, ejja nfittxu forsi ma tafx kif u nsibuha. Il-karavana sħiħa dakinhar waqfet u bdiet tfittex il-manuskritt kull imkien tant importanti ta' Baltassar. Fittxew l-hawn u l-hemm, imma din il-karta baqgħet ma nstabitx. Baltassar iddeċida li issa aħjar iwaqfu l-kamp dakinhar u jifqu hemm għax il-jum kien wasal biex jintemm. Imma l-biċċa bej Baltassar u Brian ma waqfitx hemm. Mela tajba ġiet il-lume għal f'daqqa waħda Baltassar. L-ewwel waqafna dak ir-raj, imbagħad il-manuskritt mqatta u issa spiċċajna waqafna hawn għax diġà dalam. Ma kienx tifel li ġibt miegħi, ħarbtilna l-vjaġġ kollu. Ara mur sejħula ħanamel xi ħaġa flok noqgħod ingerger waħdi. Dan kollu tort tiegħu ma jafx joħsib xejn. Dak mhux postu miegħi. Wara ftit ġabu l-Brian u kien der imbeżza ftit mhux ħażin. Brian, jiena fdajtek l-affarijiet tiegħi u int ma kontx kapaċi tieħu ħsiebhom. Qallu b'ton serju wisq. Jiena fdajtek, avolja ma kontx naftek, u għafdajtek l-aktar affarijiet importanti tal-vjaġġ tagħna.
Imma sinjur, jien provajt naqdik mill-aħjar, dak li provajt xejn ma jgħod, imma x'għamilt. Ħatfu f'daqqa waħda. Sissa kwid bisq lajtli u ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk. Ara, orbtu u għamluh priġunieraw fit-tinda, ħalli ma jaqlalix aktar inkwiet. Issa għada niddeċidi x'nagħmel bik. Issa neħħuh minn qudiemi għax daqġa jillori fl-oħra ħalli naraw x'ser nagħmlu għada. U m'hemmx tagħmel għax hekk Brian spiċċa marbut u mqiegħed fuq wara tat-tinda ta' Baltassar waqt li l-rief inġabru flimkien biex jiftehmu. Il-lejl tajjeb Baltassar, qallu Gaspar. Kieku kienet tajba mhux qegħdin hawn, kieku ma waqafniex, min jaf kieku fejn ġa wasalna. Issa li ġara, qallu Melchior, għada ġurnata oħra. La wasalna sawn jeħtieġ li ma qtawx qalbna u nibqgħu sejrin. Aħna konna nafu li dan ma kienx ħajkun vjaġġ faċli u li diffikultajiet ħajinqalgħu. Jien tal-fema illi għada nibqgħu sejrin. Jiena wkoll irid nibqgħu sejrin qal Baltassar. Dan il-waqfien u d-dewmien tgħidx kemm iddejjaqnien. Il-problema hi li wasalna f'punt li ħadd mill-gwidi jew min-nies li jagħmluha ma jistgħu jagħtuna direzzjoni. Skont l-istudji tiegħi s'issa mxejna tajjeb, imma minn hawn il-qudiem għandna bżonn ir-riżultati ta' tfittxija tiegħi. U kieku tafu dan ma nistax nagħmlu għax dawn ittiklu mill-mos. Għalhekk issa l-vjaġġ tagħna spiċċa mingħajr direzzjoni. Fejn ħanaqbdu mmorru mingħajr xejn xi gwidana? Kif ħanaqbdu nagħmlu biex naslu fejn is-sultan il-kbir li jeħtieġ li jitwielet? Iżda Gaspar taref illi kien ftakar f'xi ħaġa li kienet tingħad fl-antik. Skont il-profezziji, is-sultan għandu jitwielet fil-Ludija, qalilhom. Jien tal-fehma li nibqgħu sejrin f'din id-direzzjoni u nitfgħu għajnejna sewwa, forsi l-qudiem niltaqa' ma' xi ħadd jew xi ħaġa li tkun tista' tindikalna t-triq. Imma xorta waħda se tkun diffiċli li nsegwu d-direzzjoni tajba qal Baltassar mingħajr dawk l-imberkin manuskritti. Insomma, naħseb dik l-aħjar idea li għandha. Mela għadha nkomplu l-vjaġġ ħbieb u nittamaw li nsibu xi tip ta' għajnuna li turina triq. Sa dan it-tant, Brian kien qed jisma' kollox fuq wara tat-tinda, beda jinduna s-serjetà tas-sitwazzjoni u tal-konsegwenzi tal-iżball tiegħu, beda jħossu ħati tal-li ma kienx qad biżżejjed attent, imma fuq kollox beda jixtieq li kien baqa' d-dar. Kieku kien jaħles minn dan l-inkwiet kollu ma kienx jispiċċa marbut f'qiegħ ta' tinda. Disperament beda jgħid forsi xi ħadd jeħilsu. Eħilsuni minn hawn! Xi ħadd jeħlisni minn hawn! Baltassar, jien ma rridx niġi f'dan il-vjaġġ tiegħek, jiena d-dar irid immur għax issa ħajjitilgħuli. Imma donnu ħadd ma ta' kasu. Wara iżda ftakar fl-arloġġ li kienet tagħtu oħtu għall-birthday. Dak kellu boxla u din forsi se tgħinhom biex jaslu fejn jridu fil-vjaġġ. Għalhekk iddeċida li jgħid lil Baltassar xejn, forsi jaħfirlu l-biċċa tal-karta. Beda jgħajjad sakemm fl-aħħar ġie Baltassar biex jisimgħu u Brian urih l-arloġġ u kif taħdem il-boxla. Allura jien x'garanzija għandi li din ser tipponta dejjem lejn it-tramuntana? Dik dejjem lejn it-tramuntana tħares, hekk taħdem, u jekk iridu morru lejn il-Ludija, iridu morru lejn il-punent, jiġifieri lejn din in-naħa. Iżda Baltassar ma tantx der konvint, imma xorta waħda ddeċida li l-għada jużawha u jimxu magħha. Għalhekk l-għada filgħodu komplew il-vjaġġ Baltassar miexi fuq quddiem, issegwi l-boxla ta' Brian. Wara ftit imma jinduna li r-raj kien miexi magħhom u din xejn ma oġbitu. Dan ir-raj lanqas jistħi. L-ewwel ħarbtilna l-vjaġġ u issa ħajbqa' ġej magħna. Naħseb jien li dan żgur xi ħalliel u qed jara kif jisraqna. Miet toġobni xejn li qed isus warajja. Ara, ħammur nkellmu nerġa', ħammur nitkellem ftit miegħu. Niżel Baltassar, avviċina lir-raj u beda jkellmu. Isma' ħabib, inti fejn sejjer bil-merħla tiegħek? Jien kont sejjer lejn Betlem, ħabba dak l-imbirek ċensiment ta' Ċesari. Mela intludi? Iva, jilludi wieġbu r-raj u għalhekk sejjer ninkiteb hemmhekk u fl-istess ħin niltaqa' ftit mal-familja tiegħi. Issa jien li tlaqt mill-pajjiż u ġejt noqgħod f'dawn l-inħawi, imma issa jeħtieġ li mulejn il-Ludija minħabba dak iċ-ċensiment.
Baltassar inbidel f'daqqa waħda wiċċu malli sema l-kelma Ludija. Dan ir-raj kien sejjer hemm u bla ma kien jaf serraħ moħħ dawk l-orrief li kienu mexjin fit-triq it-tajba. Għalhekk Baltassar sallem lir-raj u ferħan mar jaqsam din l-aħbar ma' sħabu. U għalhekk il-vjaġġ kompla sejjer bl-orrief tal-Persa mexjin quddiem u r-raj bil-merħla tiegħu miexi tefa' ta' ġebla bogħod minnhom. Sa dan it-tant Brian ħallewlu ftit idejh u biżmien anke jinbeda jingħatawlu ftit mid-dmirijiet li kellu qabel. Baltassar kien donnu beda jaħfirlu. Wara kollox il-boxla kienet qed toħodhom fid-direzzjoni tajba jekk ir-raj kien jaf fejn sejjer. Brian kien qed iqatta ħafna ħin ma' Barriel u biżmien bdiet tikber anke ħbiberija bejniethom u kien joqgħod jispjegalu dwar il-ħajja ta' Baltassar u tan-nies ta' żmienu. U Brian ukoll kien jgħidu xi ħaġa dwar dak li kien imdorri jgħix fih hu għalkemm Barriel ftit seta' jifhmu. Barriel kieku fi żmieni flok noqogħdu nimxu biex nivvjaġġaw, immorru bl-ajruplan u tgħidx kemm naslu malajr. Xi jkun dan? Ara, dan ikun qisu karru. Insomma, qisu dar kbira bil-ġwienaħ li jtir fil-arja u allura n-nies imorru fih u jwassalhom fejn iridu huma. Imma Barriel ma beda jifhem xejn. Imma dan ikollu xi żwiemel li jġibduh jew inkella xi għasafar biex itir. Le. Dan ikollu bħal magni kbar li jtir bihom. U magni xi jkunu? Il-laħwa kemm irid nispjegalek affarijiet beda jaħseb Brian. Il-magni jkunu flok iż-żwiemel li jmexxu l-ajruplan. Mhumiex annimali tafx, imma magħmula mill-bnedmin. Insomma, ħanaqtalek kliemek għaliex donnu fuq ix-xefaq. U xe tara bħali, tidher xi ħaġa differenti mis-soltu, qisna wasalna x'imkien fl-aħħar. U hekk kien, għax fl-aħħar wara jiem ta' mixi fid-diżabitat kien waslu ħdejn il-belt. Kulħadd feraħ li fl-aħħar setgħu jistrieħu ftit u anke jixtru xi affarijiet u iktar ferħu meta fuq it-tabella kien hemm miktub Ludija. Fl-aħħar mela kienu waslu. Iżda f'ħin minnhom Baltassar qabad il-kaxxi li Brian tant kellu kurżità kbira fuqhom u ħadhom viċin żewġ orrief oħrajn u beda jiftaħhom. Brian prova joqgħod attent biex jara daqsxejn x'affarijiet kien hemm. U Baltassar bedu jorjhom xi oġġetti tad-deheb illi kien xtara ftit ta' żmien ilu mhux ħażin, kif ukoll kien hemm xi vażuni żgħar tal-ħġieġ li Brian ma setax jara x'kien fihom. Wara li tkellmu ftit, Melchior ħa l-oġġetti tad-deheb u Gaspar ħa wieħed mill-vażetti filwaqt li Baltassar żamm il-vażett ieħor li kien hemm. Bil-kurżità, Brian saqsa l-Barriel x'taħseb li fihom dawk il-vażetti Barriel? Mill-forma tagħhom u mill-prezz naħseb li naf x'fihom. Il-vażett it-tawwali li ħa Gaspar naħseb li fih l-inċens. Minn dak l-inċens fin li jġibu mill-Indja u l-vażett ieħor naħseb li fih mirra. Mela deheb, inċens, mirra. Imma ngħid jien dawn it-tliet għaliex? Dan hu l-mod li bih aħna nuru l-apprezzament tagħna lejn xi ħadd importanti. Id-deheb normalment jingħata lil xi sultan. L-inċens nofruh biss lil Alla u l-mirra jintuża għal xi ħadd li jkun qed ibati. Baltassar donnu ma xtarax xi prodotti tal-qamel, anzi huma minn tal-aqwa kwalità u kienu deru li swewlu ħafna flus. Tgħid lil min ħajatihom dawk ir-regali. Naħseb żgur li xi ħadd importanti ħafna. Il-jum għadda u meta beda jroxx id-dlam, inġabru l-kol madwar in-nar u peress li dak il-jum ma kienu xajjenin wisq, baqgħu jitkellmu madwar il-ħoġġieġa sakemm dalam sewwa. Anke r-raj ingħaqad magħhom meta ra l-merħla tiegħu kienu triqda u mingħajr periklu. L-orrief
Bdew jġeddu l-memorji tagħhom u jirrakkontaw diversi stejjer li għaddew minnhom. Sakemm Gaspar olla ħarsu l fuq lejn is-sema u ra ħaġa mhux tas-soltu. Qed ngħid, araw daqsxejn dik il-kewba kemm qed tiddi. Dik mhix kewba tas-soltu, dik il-kewba qatt ma rajtha jien. Brian f'daqqa waħda għadda kollu illi tant kienu jaħseb matul il-vjaġġ. U jekk qed nara sew dik mhix wifqa imma mixja bil-mod il-mod. Iva raw kif inni mixja fil-waqt li l-kwiekeb l-oħra kollha jidhru weqfin. Jien flili li ninqatta fil-beraħ għal anke wkoll ir-raj. Dejjem nosserva l-kwiekeb imma waħda bħal din qatt ma rajt. Donna, din il-kewba speċjali tissema fil-profezija jekk niftakar sew għal Baltassar. Mhux hekk konna qarajna li fi żmien li fih jitwieled is-Sultan il-Kbir tidher il-kewba tiegħu fi smewwiet. Iva qed niftakar għal Melchior u tajt ukoll li l-kewba tmexxi lil min irid jara lil dan is-sultan. Mela għalhekk qed timxi dik il-kewba u din qed timxi fid-direzzjoni li konna mexxin aħna. Din il-ħaġa fakret lil Baltassar fil-boxla li Brian kien taħ biex jimxi magħha. Ħareġa u ra li l-kewba kienet imiexa fid-direzzjoni li Brian kien urih. Ħassu jistħi minn Brian bil-mod kif ġab ruħu miegħu u x'kien qallu. Mela sawa kont qed tgħidli int Brian u jien laqqas mintek li tolbok taħfirli anke tal-li kont goff miegħek wara dik il-biċċa tal-manuskritt. Imnalla ġejt fuq dan il-vjaġġ magħna għax kont għajnuna kbira għalina. Dan il-vjaġġ huwa tant importanti għalina għax fit-tmiem se naraw is-Sultan il-Kbir li twieled. Dan hu l-Messija, il-Ħellies li Alla wiegħed li jibgħat fid-dinja biex jerġa' jġib laqda bejn il-bnedmin u ma' Alla. U fejn ħajtwieled dan? Eżatt ma nafux. Imma għandna ħafna indikazzjonijiet u din il-kewba il-aqwa indikazzjoni u issa nafu fi żgur li qegħdin fi triq it-tajba. Imma Brian bħal donnu rid tgħidulhom xi ħaġa mill-bixra ta' wiċċu. Brian, jaqgħu tgħidilna xi ħaġa minn wiċċek? Qallu Baltassar x'ninduna. Ma x'ħanajdlek Baltassar. X'in kont qiegħed turi x'kellek fil-kaxxi lil sħabek. Rajt mara. Naħseb mara tqila kienet bil-qeda fuq ħmara u għaddejja ma' raġel. Ma nafx hekk kienet xqi li kienet se tweled dan is-Sultan il-Kbir. U li ara li ieħor mela sultan ħajoqgħod fuq ħmara u hawn fid-deżert li naħseb li mhux hi.